Il-lejla ingħata bidu għal proċess importanti fih dan il-Partit Nazzjonalista, proċess li se jwassal għal aktar tiġdid u tisħiħ fil-partit. Bl-ewwel pass ikun il-Kunsill Ġenerali li ssejjaħ mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Il-votazzjoni f'dan il-Kunsill Ġenerali bdiet illum stess bl-early voting li fetaħ fil-5 ta' wara nofsinhar u jibqa' sejjer sa 8 ta' filgħaxija. Il-votazzjoni kmieni qed issir fid-Dar Ċentrali u fis-Sub Headquarters tal-Partit Nazzjonalista f'Tasannat. Fis-stqarrija, il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista qalet li wara l-għeluq tal-proċess tal-verifika ta' dawk li huma eliġibbli li jivvotaw, l-att ta' kunsillieri eliġibbli li jivvotaw f'dan il-Kunsill Ġenerali Straordinarju huma 1630. Il-Kunsill Ġenerali jiftaħ nhar il-ġimgħa bil-kunsilliera li se jkunu mitluba jivvotaw fuq din il-mistoqsija li ma waħda minn dawn trid li t-tesserati tal-Partit Nazzjonalista jiġu mitluba jivvotaw dwarha fil-Konvenzjoni Ġenerali. U minn hemm il-kunsillier huwa mitlub jimmarka waħda minn żewġ kaxxi, waħda li tindika l-konferma tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u oħra li tindika l-elezzjoni għal kap. Il-votazzjoni dakinhar tiftaħ mal-ftuħ tal-Kunsill Ġenerali bejn is-6 u 8 ta' filgħaxija f'Malta biss u tkompli l-għada s-sibt f'Malta bejn it-8 ta' filgħodu u s-6 ta' filgħaxija filwaqt li Foundation se ssir bejn id-9 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar. Il-Kummissjoni li qed tieħu ħsieb din il-votazzjoni hija mmexxija mill-President Peter Fenech.